F'ġurnata fejn tiġi ċċelebrata l-figura femminili, wieħed ma jistax ma jinnutax kif b'kuntrast tal-ġenerazzjonijiet antiki, illum il-ġurnata il-mara tokkupa rwoli aktar importanti fih dan is-soċjetà. Dan kien il-ħsieb imħaddan mill-ħafna parteċipanti li attendew għal konferenza organizzata minn nisa laburisti. Konferenza bit-tema We Lead Together, illi rad diversi diskussjonijiet fuq l-importanza tal-mara f'aspetti differenti tas-soċjetà, fosthom l-ekonomija u l-politika. One News tkellem ma' diversi parteċipanti, fosthom figuri femminili b'karigi għolja f'Malta, li fil-karigi tagħhom illum qed ikunu ta' motivazzjoni għal nisa oħra Maltin. Tajjeb li persuni bħal nisa kollha wkoll ikun jistgħu jieħdu sehem anke f'pożizzjonijiet fejn jista' jkun hemm deċiżjonijiet għaliex hemmhekk aħna nistgħu nikkontribwixxu f'dawn id-deċiżjonijiet u anke nkun nistgħu ngħinu l-poplu Malti. Qed naraw aktar gradwati fin-nisa, jiġifieri qed nistenna li l qudiem ħanaraw aktar pożizzjonijiet għoljin meħuda wkoll min nisa. Il-President tal-Għaqda Nisa Laburisti Clodetta Bella Baldacchino tkellmet fuq diversi aspetti li ser jgħinu aktar lin-nisa fid-dinja tax-xogħol. Il-fatt li għandna co-education f'pajjiżna fl-edukazzjoni ġifieri diġà qed tirrifletti dak li se jiġri fil-futur li jkollok ħsibijiet ta' kulħadd magħmula ma' xulxin, impoġġija ma' xulxin biex inti ttejjeb il-politika, allura huwa l-iktar ħaġa bżonn juża li għandu bżonn dan il-pajjiż. Għal din l-attività attendew ukoll il-Viċi Prim Ministru Chris Fern u l-Ministru Chris Cardona illi saħħu fuq ir-riformi li qed isiru sabiex in-nisa jkomplu jimirħu fis-soċjetà.